L-impenn ta' Gvern Ġdid fil-qasam ekonomiku ġat juri xejriet pożittivi jekk kif 20 kumpanija ġa tefgħu l-applikazzjoni biex jibnu ċentru marittimu li mistenni jattira investiment qawwi u jżid l-impjiegi fiż-snin li ġejjin. Intant il-ħidma fuq il-Malta Enterprise fl-aħħar 3 xhur kienet waħda impressjonanti hekk kif din l-intrapriża ġabdittejn permezz tal-Start Tax Credit u billi qed tagħti taħriġ lil min iħaddem. Dan kien rikonoxxut minn kumpaniji preżenti għal din il-laqgħa li qed iħossu li wara żmien twil qed isibu għajnuna. Aħna nemmnu Kevin fil-manifattura, aħna qatt ma minna mħatri li ħanalqu l-fabbriki, aħna l-imħatri għamilnihom kemm ħanġibu investiment ġdid lejn dan il-pajjiż. Il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona qal li l-fabbriki għandhom ikomplu jagħtu l-kontribut tagħhom u joffru s-servizzi tagħhom mhux biss fis-suq Malti iżda jinfiltraw fis-swieq internazzjonali. U jitilqu u jmorru s-Serbja. Illum il-ġurnata solvejnilhom il-problemi li għandhom bis-saħħa ta' Malta Enterprise, żammew il-ħaddiema hawnhekk u ħajinvestu u ħajkabru l-operat tagħhom fil-pajjiż tagħna. Dan bl-għajnuna ta' teknoloġija effettiva li taqqat lil pajjiżna ma' kull rokna tad-dinja. Is-Segretarju Parlamentari Edward Zammit Lewis qal li fi żmien qasir il-Gvern flimkien mas-settur privat irnexxielu jasal għal diversi riżultati pożittivi u dan għandu jservi ta' mudell. Tridu tistennew minn għandna, però wkoll fl-aħħar mill-aħħar aħna rridu li intom b'dak li nagħmlu aħna tieħdu inizjattivi intom ukoll. Dan hu l-ispirtu naħseb li għandu biex nikkonkludi li għandna naħdmu flimkien. Is-Segretarju Parlamentari qal li fid-dawl ta' kompetizzjoni kbira minn kumpaniji barranin, pajjiżna għandu juri li għandu l-potenzjal li jattira investiment b'inizjattivi li saru f'dawn il-mitjum ta' Gvern Ġdid u oħrajn li se jkunu mnieda fi żmien li ġej. Din il-konsultazzjoni ser twassal biex il-Gvern jasal għad-deċiżjonijiet tiegħu wara li jkun sema bir-reqqa dak li għandhom xi jgħidu l-Maltin u l-Awċi.